Lura maħna nfakkarkom biex tibatu dak il-messaġġ biex idu semmu kol fil-moda challenge 506-6020 tinsew xem il-kompetizjoni ta' Chic Choice fejn tistaw terbħu kol 200 euro x'tonfqu minant Chic Choice grazzi l-Marti su t-tim kollu u beauty team u kol min jikkommenta għandkom l-opportunità li tistaw terbħu kol slimming course b'xej grazzi l-beauty team. Daw il-kompetizjoni tkollha jinsabu fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook. Għan il-taqaw s-sajna dejjem nafa fl-sports, imma nafa u koll bħala Zeffina, hija u koll om, u għan nitkellmu ħafna affarijiet, sinjuri, għatma jibba l-ġenis briffa! Kif inti? Ok, la jdena u. Tajjeb, eżatt, eżatt taqbilli ma s-nufajt jaw, ma l-putruna. Ġenis, kif qed taraħek l-studio? Differenti milli kont niġi Originarjament jiena meta kont hawnhekk magħkom. Ġenis kienet tisfeni meta tinsemmu. Long time ago, eh? Naħseb ilu xi seba' snin jew. Ma nafx imma ilu, ilu, ilu. Naħseb 10 snin. Konna nibdew bl-entratura biss fejn ma nafx kemm hija 10 snin, no? 10 snin qed jgħiduli. Mela, mela. Però żgur illi apparti sfin li tibrilla fih, xi rajtek hemm il-darba, imma l-isports huwa xi ħaġa l-qalbek immens. Eħe, tlajt, I mean, jintrabbejt mistiri interist, għaw minn ma jaqbilx ma l-interisti, imma nafli, għaw ħafna Maltin, għaw ħafna Maltin interisti, nsell minn għomin għonek. Le, pratikament u trabbejt ma mistiri nara l-futbol, futbol, apparti sports liħor, għaxina l-sports liħor nħobbu mens. Rocco Gimillo, għaj xammok? Eħe. Le, le, pratikament trabbejt fil-sports, kont nipratika u koll sports, kont nipratika l-atletika fi żmien, ma parti sfin, u imma ovvjament dejjem kelli sfin iktar għall-qalbi, imma dejjem l-sports, speċjalment dak tal-lokali, domestiku anke internazzjonali, dejjem insegwih. Biex nitlu iktar fil-personal intihom? Iva. Pero kont qed tgħidli meta ltqajna ma kellekx u fil-verità skantajtna x ma konx naf l-istorja jien. Ma kellekx sitwazzjoni daqshekk faċli ħa ngħidlek. Ifhem, suppost tgħaddi minn tranzizzjoni f'ħajtek li meta tkun taf li tqila u tkun ippjanajta isek looking forward li ħadd tagħmel pregnancy bħal kulħadd u normali, bil-ferħ, nozja u koll, ġifiri u però tiegħi kienet differenti għaliex twildit li sitt xhur u nofs u għattajt biex nagħmel ħilti kollha biex ovvjament insalva. Għamilt xarejn, jisu total ta' xarejn pregnant l-isptar, un bat xarejn peress li ovvjament wildet daqsek prematur kella tibqa l-MPIC u għallur għamilna xarejn oħra bejħa jew mewt u insomma, ten god, bħalissa jmin issa ħatara 4 snin. Allura hija miraklu għaliex mbagħad wara ġimgħa li twildet qaluli li hemm 70% li ma salvax peress li kellha komplikazzjonijiet fl-intestines u fil-imsaren u fil-musrana u allura qalulna li speċi isma' ħajsir intervent ta' xi ħames sigħat dam u għal kulhom u missier marrit l-ħat għas il-ħat ma nishtiq li għaddi minnu li titlef li għawin kella li taf li jista jkun li t-tifel jew t-tifla tijak tista titlaq għaldejem ma tkunx tista tanna aktar miak. So, eħe, taddi minn esperienza li tamillek kambjament totali fħajtek. Għal-grazzja talla, tifla kifatlek ħatala 4 snin dal-waqt. U meta għax għada għaddeja ġifiri bil-follow-ups l-isptar. U jgħidu tiskanta l-milestones li għamlu mbagħad wara li jisal edda kwi sentejn. Tara milestones gbar li tajt tiftakar
kif kienet qabel anka ċertu ritratti jemozzjonawni għadhom sal-lum għax tgħid filli din daqs fl-ixkun tal-limonata filli din kważi ġifiri ġiġa twalet sew. U hekk ngħid da miraklu mill-mulej, mhux kulħadd wara reliġjuż, jiena minn ixi waħda prattikanta ġifieri. Però nemmen ħafna u nemmen li jeżisti xi ħadd jew xi ħaġa jew enerġija fl-univers li iżommna hemmhekk għaddejjin biex jagħmlu kuraġġ u ma naqtawx qalbna. It's easy said than done għax tkun fiha sitwazzjoni f'kwalunkwe sitwazzjoni fil-ħajja, però forsi li ġitni tajba għaliex dan għax hemm min imsiken ma salvawx. Però it-tbatija hemmhekk qiegħda u nifhem il dawk il-ġenituri li jkunu għaddejjin anke minn tbatijiet differenti, għax m'hemmx għalfejn tkun l-istess bħal tiegħi jew simili tiegħi, però nafx ġifiri u nitlob jien kuljum nitlob għalihom. Ekku, ħallejt nibla klima għax ma konċ naf qabel u meta nisimgħu titkellem, tidelli titkellem vera mill-qalb u apparti minn hekk ukoll. Ninsabu f'daw iż-żminijiet tal-għajt, kellna l-ġimgħa kbira u d-dulur tal-om jibqa'. Anki semmejt inti forsi għalik kien miraklu, però min jaf kemm hemm min illi tilfu tfal tagħhom. Ekku, dik hija weġġa li sfortunatament ma tistax issabbar, issa tgħidli kemm inti pessimista jew hekk, imma il-vojt li ħallilek xi ħadd speċjali, mbagħad speċjalment għax aħna l-fiżjoloġi l-filosofija tal-ħajja hija li l-ewwel imutu l-ġenituri mbagħad il-wlied. In-norma dik hi fil-verità. Eżatt, issa the other way round, ara xu ġieħ sakemm tieħu l-aħħar nifsa ħajtek u tajt xi darba ħaniltaqa' miegħu jew magħha mal-wild. Ekku, dik il-ħajja li t-tina ħafna ma naħseb illum anke bl-esperjenza tiegħek ejn il-ħafna nies ukoll u dik hija xi ħaġa fundamentali. Ara kemm dara. Bil-kuluri hi għamlu. Għandek il-kapuċċino Nescafe. Dolce gusto hot gost nisma l-esperjenza tiegħek. Dik tista' toħodha ma' fi kollha minn taxmu. Ekku, ekku, mhux hekk, mhux hekk tafu lil-lin ukoll għax isfhem magħha nsellu għalien. Mela, dak il-partner tal-Latin. Il-partner tiegħek kien Isa. U l-parrino tat-tifla. Ukoll. Ukoll. Mela. Tista' tifhem. Kull kafe xik saħlek. Għandek mistoqsija m'għand Benwa. Sinar tajjeb, ħan eqleb daqxajn is-suġġett mill-dak li kontet titkellem fuqu. Ġibidla tittara fl-isport Malti biex jibqa' miex il-qudiem. Mela, biex jibqa' diġà qed issir tibdil fl-isport Malti u mhux futbol biss għax kulħadd futbol. Grazzi għal Sport Malta u anke l-assoċjazzjonijiet ta' din jaħdmu bla sfiq, bla waqfin, u qed jagħmlu apparti l-infrastruttura li qed isir ħafna għax għandna bżonna litteralment, qed isiru ċertu fiżjonomiji kif organigrammi ta' assoċjazzjonijiet differenti qed naraw uċuħ ġodda l-atleti żgħażagħ din nagħtuhom iktar importanza ma jfissirx li akademikament għax mhux kulħadd jibrilla akademikament, iżda jibrilla fi sport jew fl-arti. Għaliex ma nagħtux iktar importanza lil dawk iż-żgħażagħ li jippromettu fl-isport kif ukoll fl-arti. Din hija waħda li premura li dejjem sħaqna aħna bħala ġurnalisti li nagħtu l-ispazju lil dawk iż-żgħażagħ jew dawk anka tinduna, pereżempju jiena li naħdem fl-iskejjel, tinduna li minn tkun idhom it-tfal juruk kemm huma għandhom fiżjonomija il-fiżoloġija tagħhom fiżikament għall-atletika per eżempju jew għall-isports, għall-bċi sports ieħor. Jiġifieri naħseb li minn ċkunitna rridu indaħlu speċjalment il-ġenituri għax ħafna aħna l-ġenituri ngħidu le rridu rrid isir. Le, jekk tara li għandu potenzjal tifel jew tifla, għaliex ma tipprovax? Għaliex ma tipprovax? Malta issa hawn ħafna fejn timraħ u naħseb li
Min emmek, min bazi, min pedament ta' t-tifel u t-tiflat. Għattilkom l-sports u għal-passjoni taħħa u indunajtu zguri ġifiri, bla dubju. Imma l-ħu għosta ġvera t-tkellem passjoni kif nafdem il-ġenisina. Ħakkum għakom dal-wat. Ħalla għakom u kol ma' kanzunetta minn semaħħa u mille, minn ofti tur kif għattilkom fader Rob, flimkien ma' ommu. Għamlu dil-kanzunetta li hija kemm ideali għan kaldaw żminiet u għandukom ħafna kuraġġ fiha ġifiri kun umana u għandna wkoll iktar affarijiet u ktar mistednin. Dalwaqt id-dannu sa nitqabel. Dalwaqt għandna loba tal-memorja, sattant ħalli nfakkarkom f'ħafna kompetizzjonijiet li għandna fosthom tal-Kalbros. Fejn tistgħu titlu sibu wkoll il-kompetizzjoni. Grazzi għat-tim kollu ta' Kalbros inselja lihom grazzi l-Charles, il-Sonja, l-Xanizu, l-Xannaja, illi ovvjament ikun qed jarawna b'wesa kbira l kulħadd u tinsewx ukoll dawk il-kompetizzjoni huma kollha tagħkom. Amrita wkoll qed trebħukom parsuletti ma' mulin apposta għal saqajkom. Kull ma tgħidu tagħmlu huwa illi tikkummentaw f'kull kompetizzjoni li jkun hemm u kull xahar kif taraw aħna dejjem inħabru r-rebbieħa. Għamlu għek tistaw tukoll t-nominaw il-xaħat jek tridu tajjeb ġifiri dawk il-regali u ma kollha tagħkom ġenis raħdejja qed tieħu wkoll il-kafe li prepara la ġożmar u ħana għamlu issa mistoqsija oħra għax dawn ħobbu jisaqsu hi daw hekk draw jisaqsu istanna mistoqsija minn għand Natalja. Sellim lek ġenis. Hello. Il-mistoqsija tiegħi x'tixtieq tagħmel differenti ma' t-tifla tiegħek minn kif trabbejt inti? Mistoqsija vera. Kemm jafu? Mela, mela, jina missieri ara ommi dejjem ħallitni libera fi sens li rrid nagħmel il-homework ovvja dik dejjem. Imma missieri akademikament huwa bniedem matematiku ħafna. Ġifieri jiena maħriġx nixbaħ lilu żgur, għax jiena dejjem fl-isports, arti, danza speċjalment. Allura ma kellix dik l-opportunità li nispeċjalizza kmini fid-danza tipo ta' 7 snin jew 8 snin jew iżgħar, le kelli nkun xi 13 biex nibda xorta ta' ġifieri kont naħrab l-emmula u ma insomma. Allura hekk tawiesser ma jgħadda żmien. Le ma tifla, it-tifla diġà qed turini li fl-arti tajba ġifieri pittura diġà tpinġi ta' terbta' 3 snin, ġifiri kienet diġa taf tikteb isima u koll. Meħe, u anka ġifiri ħafna. Ma kifat twildet primatura, ma fil-verità hija matura ħafna l-ġurnata. Eħe, fil-fatt jiena nibqa' ċassata ngħid alla vera jeżisti għax impressjonanti għax tara d-differenza tikkompara fej qabel u issa u kienu jgħiduli ġifiri tal-infermiera u anka t-tobba kienu jgħiduli isma tikkomparax it-tifla issa iżda meta tikber ftit ieħor. Eżatt, min qed jarana forsi wkollu għaddejn is-sitwazzjoni qed taraw ukoll anke l-esperjenza ta' Genis, ġifieri togħdux qablu. Għandna logħba issa inti kif inti fil-memorja tiftakar ġeni jew? Le, ta'. Le? Dak it-tip li tiftakar. Pereżi ma tiftakar xkil til-bira u tiftakar ta' qabelek. Somma ħalli videj ġuż, għax għandu l-loba tal-street kitchen. L-loba tal-street kitchen. Ti rajin kombinazzjon il-ġimgħa l-oħra tqajt ma' xi ħadd u beda jgħidhom li wara xulxin għandu memorja tajba. Issa ħalli naraw daqsxejn ġenis kifini, ħalli ngħidhom lok wara xulxin, it-tomit differenti, bismijiet partikolari, uħud minnhom Azjatiċi, Indjani, insomma. U naraw kemm tiftakar. Tajjeb, nibdew. Tittajdu wara. Kashmiri tikka masala, Punjabi keshu korma, Kung Pao chicken, Malaysian peanut satay, Korean bulgogi beef u Japanese teriyaki chicken. Inti bis-serja ta' ġożmar. Bl-onestament. Ajja ratli, il-klassifika tal-kampjon. Eġibda. Ħanerġa. Kashmiri tikka masala. Kashmiri tikka masala. Takarom, le, Kashmiri tikka masala, Punjabi keshu korma, Kung Pao chicken, Malaysian peanut satay, Korean bulgogi beef, Japanese teriyaki chicken. Bella, Kashmiri. Kashmiri tikka masala. Punjabi. Punjabi. Tajjeb? Kung Pao. Kung Pao shish. Isni għad nina fil-boxing imma fuq xismu virtual. Virtuali. Aw, bis-serjetà, Ma daw kolla
smita azjatiċi. Ma minna xej ma ġenista. Le, ta' tal-bekata. Isma, jkun hemm miljardu, me? Veru, ma jimbarek. Aħna f'baħar wieħed idna xejn istess. Jina jisni ċassa mela ta' Ma, għata qalbi miskin ġoż, ma biex ta' għamil Inti fil-kasti kolon fil-me Le, jina nikol tajja preparari li trin ġoż U dana Semmejna ħafna din fi żmien tal-għajt, semmejna l-mulej U jina l-istess, jina minix persona religjuż Kif dejjem ngħid imma spirituali ħafna U kull jumna mela ċara nitkellem malla fil-għaxija U anka nisma l-worship songs kemm jgħinuni għalix għandhom ċertu messaġġ fil-verità, tiskantek, jimlok ċertu stimolazzjoni u jtuk ċertu messaġġ. U konta d-dej u telat li d-il-kanzunetta, xe konta najt vera xej ma jġri f-kombinazzjoni. U xtaqtu wassala l-ilkom, dan huwa Father Rob, illi fiż minn il-pandemija, inna xilu jgħamil xew għalix taq, jekk għallarit ukoll anke niltaqgħu permezz ukoll ta' kollegament il-qudiem ma' Father Rob għalix bħalissa wkoll jinsab l sali l-raħinijiet huma differenti. Illi din hija ġib l-isem ta' shelter, Isimaw sew il-messaġġ għaliex ħadd qawwilkom ħafna kuraġġ għal minn forsi jaqta' qalbu anke f'daw iż-żminijiet bħalissa. Fiha messaġġ li ieħe. Żgur li Alla qed miegħek anke f'daw is-sitwazzjonijiet. Inti minn inti x'temmen qed miegħek f'daw is-sitwazzjonijiet anke forsi mhux daqshekk faċli. Nisimgħu. Arrows fly 10,000-fold Still you protect me Through it all The waters rise The oceans rage Still you're the one The storms obey In the shelter of your presence In the shadow of your wings I am safe I will hold on to your promise You will not abandon me I am safe I am safe To you I run When mountains shake You are my shield My hiding place Almighty God I will draw near Your perfect love casts out all fear In the shelter of your presence In the shadow of your wings I am safe I am safe I will hold on to your promise not abandon me I am safe There's nothing left to fear There's nothing left to fear There's nothing left to fear In the shelter of your presence In the shadow of your wings I am safe I am safe In the shelter
Tablu mija illi, appart il-vuċijiet, u xirrajt il-lom u jien artista ta' vera, ma' parti, fadarob għalilna li kienet ommu stess li daħlitu fil-worship songs u laqatu maħalla, ġifiri dik il-kanzunetta verament għadfaw u koll fil-Facebook page ta' sibtek għalli xanda messaċ, anka li kom kolla, illi taqtaw qalbkom, jew tinsabu f-situazzjoni forsi mux daqsek sabiħa, taqtax qalbek għalli xek verament temmen, għadħossok vera, safe. U taf li hemm xi ħadd li vera hija temmek għalik u kif fejn anka l-esperjenza tiegħek, l-esperjenza ta' ħafna nies u eħe naħseb li daw tip ta' messaġġi intom tirringrazzjaw li nemma aħna nagħmluhom biex verament nqawwu pożittività u kuraġġ. Kultant niltaqa' ma' nies li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli u żmien tal-pandemija aktar ġalithom ħossuhom ħażin, allura kemm importanti li jeħe. Speċjalment iż-żgħażagħ rajin, qed nisma' b'ħafna żgħażagħ li sfortunatament ovvjament aħna l-ħajja tagħna hija li noħorġu aħna Malta nistgħu ngħidu li aħna fortunati iktar minn pajjiżi oħra li bi palalba u morru għan xulxin, morru baħar u kollox insomma. Imma ma nistgħux nagħmluha, irridu naċċettaw it-tibdil li hawn minħabba din pandemija. Vera li hija stressanti, vera li ma nistgħux noħorġu, vera m'hemmx tagħmel. Imma rridu nħarsu l qudiem nħares li pożittiv hemm. U nafdaw falla. Kieku eżatt, kieku aħjar uff milli aħ kif jgħidu. Ġen, ħaj kolli naħlaq, mux kif għadda l-ħin, ħad gost li għerġajt rajtek. Anka jien, kontinni naqra ma naqra, fuq televizjoni, mux jella l-ta' u mandumux, naw għurra l-ek ħafna fariz biħu, bqaddija bil-kuraċ li għandek, għalli kupon għandir rigali, grazzi l-Dillens House of Candy, grazzi u koll l-Nescafe, 7 Days, My Essentials of MT, għanna u koll il-proti ta' zbuħija, grazzi u koll il-Tashmon Caters, ingrazzi u koll anka l-Romano l-Lum għal-Fjuri, grazzi l-Aqwa Sant'Anna u grazzi u koll l-Ocean Beauty għantuk trattament biex murti rilassa. Ħakku maqom dal-waqt, għanna The Box dal-waqt, għan il-taqaw u koll, madan u san, għan dawruna għal-folli għanna diversi sorprizi dan kollu, il-Eurovision Quiz u koll, għara dan kollu, mna uftit juħal, għawem. Thank you.